Punt, dottor Busuttil, għalfejn għazilt dim il-magistrat Buġeja mux il-magistrat Kalli Xiberras, di mux ħattawel l-inkjesta ta' Igra? Jina mort għand il-magistrat Aaron Buġeja, għalix l-ewwel darba għandu mort kil-magistrat Aaron Buġeja irrid jiddeċidi kif għamel fl-ewwel każ illi qabbad magistrat ieħor dik hija deċiżjoni tiegħu. This has nothing to go with the e-grant claim. To do with the e-grant claim. So why did you go to this particular magistrate? Is it to delay the e-grant inquiry? Le, għana jidlek. Dr. Buzottile. Deċizjoni f'das sens diġam il-magistrat Buġeja. F'lima sens? Li u separa l-kas min ieħor. Fuq dak ġifiri li saqsik Matthew Jacob ġifiri. Għalix Jack mort ippreżentajt għandu l-provi u mhux għad nataċa il-magistrat Galeċi Barras. Ir-raġuni hija sempliċi. Għalix m'għandi mkien fejn immur. Ġid il-magistrat. Jekk irid jieħda wieħed, jew ieħor, jew it-tielet wieħed. Le, għax il-ġurnalisti sħabi hawnhekk ma jistgħux jifhmu għaliex inti ma mortx għand il-Maġistrat Nataxa Galeċi Barras u ma mort għand Aaron Buġeja. Ma nafx, din qiegħed inħossha hija l-logħba politika tiegħek biex anke tfixkel il-ġustizzja. Ma nafx kemm tista' anke qegħdin f'kampanja elettorali, ma nafx l-aġir tiegħek hawnhekk. Għaliex ir-rimit tal-Maġistrat Aaron Buġeja huwa l-ewwel wieħed. L-ewwel wieħed li ġie mqabbad. Tidfa' pressjoni fuq dal-Maġistrat. Nicole, jekk ħadd bir-rispett kollu tin ċaqsi wieġeb. Huwa l-ewwel wieħed maġistrat li ġie mqabbad.